Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. 7 persuni tresqu l-qorti quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello b'rabta mal-inkjesta dwar 17 Black. Is-7 persuni, Keith Schembri, Konrad Mizzi, Jurgen Fenech, Brian Tonna, Karl Cini, Pola Bologna u Mario Policino, wieġbu l-koll mhumiex ħatja għall-akkużi miġuba kontrihom. L-avukati tad-difiża indikaw li m'għandhomx fiduċja fl-esperti li tqabdu fl-inkjesta, fejn ukoll kienu involuti l-kumpanija Harbinson Forensic Limited li bħalissa tinsab fi proċess ta' likwidità u l-esperta Miroslava Milanovic li m'għandix il-kwalifiki neċessarji. L-istess esperti li ħadmu wkoll fuq l-inkjesta tal-istarijiet. Fil-qorti l-4 filgħodu xedt l-ispettur Brian Camilleri li hu stazzjonat fl-FCID li qal l-investigazzjoni bdiet f'Marzu tal-2018 u oriġinat minn suspett ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus bejn diversi kumpaniji fil-Panama bit-trust fund fin-New Zealand. Waqt il-kontroeżami, id-difiża staqsiet lill-ispettur Camilleri jekk sabx evidenza ta' pagamenti minn 17 Black lil kumpaniji marbutin ma' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Iżdu qal li ma sab l-ebda tranzizzjoni ta' pagamenti lil xi membru parlamentari u uffiċjal pubbliċi, inkluż kumpaniji marbutin ma' Schembri jew Mizzi. Wara li temmet ix-xhieda, il-qorti semmet it-talbiet għall-ordnijiet ta' friżar bid-difiża toġġezzjona. Wara li s-seduta ġiet sospiża, il-Maġistrat waslet għal deċiżjoni tagħha li tilqa' it-talbiet tal-prosekuzzjoni rigward il-ħatra ta' esperti u l-ħruġ ta' ordnijiet ta' friżar. L-ordnijiet jinkludu l-friżar ta' 18 miljun euro għal Fenech, 390,000 euro għal APA Bologna u 200,000 euro għal Policino, waqt li għal-bqija bil-kumpaniji tagħhom inklużi ġew iffriżati 12 miljun euro. Clyde Camion ta' 37 sena mill-Furjana baqa' jinżamm arrestat wara ġie akkużat li aggredixxa 2 surġenti u 3 kuntistabbli. Fil-qorti intqal li l-akkużat allegatament kisser in-nuċċer tas-surġent fil-waqt li ma bdix l-ordnijiet tal-pulizija. Quddiem il-Maġistrat Emery Take intqal kif l-akkużat allegatament kien qed jimxi quddiem l-uffiċċju tal-Financial Crimes Investigations Department, l-FCID, meta f'punt minnhom beda jsabbat fuq il-bib ta' ħġieġ bil-kuntistabbli li kien mal-bib spiċċa jsejjaħ lill-Pulizija tad-Distret tal-Għajnuna. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest bir-raġel jibqa' jinżamm arrestat.